Il-frażi boys don't cry sfortunatament għadha tinstema' ħafna u nemmen li tagħmel ħafna deni għal fatti li s-subien u l-irġiel ta' għada qed jistorru ġewwa fihom emozzjonijiet li mbagħad jistgħu joħorġu b'mod gof u saħansitra b'vjolenza. Nafu li r-riżorsi tal-gvern huma limitati kif tista' tinħoloq aktar kuxjenza li dwejja u li tibki huma emozzjonijiet umani li tħossom kemm jekk inti mara jew raġel żgħir jew adult. Għandu 100,000 raġuni jew għandha ma nafx x'inhi. Anonim. Jiena nitifel ta' 16 sena u niftakar meta kellu 6 snin ħattu Mater Dei kellu jagħmel xi blood test. U dan malli ra s-siringa li ħajkienu ħajdaħlu. Dan qabad jajjat u jikbi. Plus qabad jiġri. Tifel ta' 6 snin u jien bdejt niġri warajh u kien hemm 4 staff ta' Mater Dei jiġu warajh. U qabditu nurse. Ġida 6 snin kellu. U qaltlu stop crying, boys don't cry. Qaltlu. U ħares lejew, batlu wiċċu, għatlu it's okay, għatlu you're scared, cry. Għatlu but I promise you in 2 minutes it's going to be over. U għalli jekk tal mutifilat tal-li mux aħjar jikbi jekk jibza mill-li kolloġ ġewa. Ovvjament, forsi għax niġi minn fejn niġi. Imma l-irġi, speċjalment l-irġi li huma akbar fl-età għaw Malta, għanna dak il-isu machoism li ma titkellimx fuq li jatħoss, fuq il-feelings, etnajdu feelings. Issa inti għat li meta ġili tmur il-ġim u ikunem xaħtu jaqsam qalbu miegħek. Imma probabilment għax inti tkellimt. Jillilek minn jititkellem fuq is-saħħa mentali tiegħek, lilu l-persuna tiftaħlu. Tajtu aċċess li daħħa jifimni again. U li he's not going to judge me. Il-problema hija li l-judging jiġi the shame, I mean men and shame and the feelings of shame sewa. Jiena li jridu nibdew minn ikun użar il-subin, ngħidulhom you can express your feelings, whether there's sadness, whether it's anxiety, whether you need to cry, whether you need to express it. Dik jiena li vera importanti. Ħalli ma niġux għadna f'stat fejn anka meta tara ir-rati il-data tas suwiċidju. Hemm ħafna iktar irġiel. Kważi mhux mod assolut imma rata hija disproportionate immense. Yes, irridu niġu f'punt fejn I mean innaqsuha. So, għalhekk qed ngħidlek, u anka mhux qed ngħidlek li anka iż-żgħar, imma żgħar il-millennials u l-Gen Z iktar jitkellmu, imma xorta mhux biżejjed, xorta mhux biżejjed. So, naqbel. Nagħti l-hot take ta' John Manlija jew. Da jobot meta nagħti l-hot takes tiegħi. La, jien naħseb li merjorajna ħafna. Ġifieri moment li ħobb insemmi ma nafx taf x'inhu Paddy Gimblett. Paddy Gimblett kun jomu Paddy the Baddy. Da insomma fil-waqt ġlida ta' daw li ħobb jara t-tifel tiegħek ġol gaġeġ. Da ġilet Pimblett. Kont bat li l-video int. Kombatulek dal-video. Iva. Dak huwa moment għalija li ikun hemm daw il-momenti fil-kultura, fl-evoluzzjoni ta' kultura li jisom jissottolinjaw fejn qiegħda l-kultura bħalissa. U għalija li xaħat li huwa l-epitoma tal-maċo bħal Paddy Pimblett li la darba ikollu din ir-rebħa u qed jiġi eżaltat u jistaqsuh x'tixtieq tgħid fuq il-lejla u jgħidlek isma' jekk inti raġel u qed tħossok ħażin u inti sieħbi jiena jetaw biex nisemak hija xi ħaġa jiena ħossa kommoventi ħafna. Però hija wkoll evidenza li anka fl-iktar parti tal-kultura li hija hyper masculine ukoll qed tidħol din it-tip ta' narrattiva.
il-Movember, sewa, apart from prostate cancer, waħda mill-lanijiet tagħha hija li l-irġiel jitkellmu fuq is-saħħa mentali tagħhom. Dak huwa waħda one of the most important things, xahar biss fis-sena, I mean, imma almenu qed niċċaqalqu. Ija, mhuwiex somma faċli, ġifieri għalija bħala missier u bħala raġel, hija ferm komplessa, għax jiena naħseb li speċa jiena nagħti ħafna valur fil-fatt li jiena stoiku, per eżempju, u li meta jkun hawn il-kaos kullum kien, tweġiba tiegħi tkun ġara, għax naf li jekk ir-reazzjoni tiegħi tkun illa mhux se nirreġistraw programm għandna 3,000 euro spej. Jekk jiena neżibixxi dik ix-xorta ta' ansjetà f'daqqa waħda, kulħadd ħajkollu. Imma dik xi ħaġa dik emotional regulation li qed tgħid inti. Dik xi ħaġa differenti. So li inti għax għal mbagħad kulħadd jekk jiġi xi ħaġa jekk kulħadd fit-traffiku. I mean, l-emotional regulation tagħna fit-traffiku huwa tbati Malta. Għal-ħars kulħadd jagħmel hekk għal kull ħaġa ta' xejn. Li qed ngħid xi ħaġa oħra jien, inti dejjem tipprova tirregola l-emozzjonijiet tiegħek. Li qed ngħid hija li jekk inti qed tħoss qed perjodu diffiċli m'intix qed torqod. Dik li qed ngħid m'intix qed torqod qed tewden, qed tħoss ħafna dwejja. Qed ngħid tkellem ma' xi ħadd, tkellem. Kieku naqsmu daw l-affarijiet nkunu ħafna aktar aħjar. U jekk u qed ngħid ukoll, jekk il-ħabib tiegħek ħajġi kelmek, tgħidlux huwejja man. Jew John Malia style, huwejja bro. Hekk u hekk. Don't judge, just say, għax probabbli anke inti ħassejthom dak l-affarijiet jew ħadħosthom xi darba f'ħajtek. Għalhekk dik hekk qed ngħid. Mela tlaqna.